fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu li mħabba tal-Alla l-Missier u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-koll. Illum il-Knisja Universali tiċċelebra is-solennità ta' twelid ta' San Ġwan Battista. Wieħed mill-ewwel qaddies li niċċelebraw kemm it-twelid tiegħu u l-mewt. Is-soltu niċċelebraw il-mewt. Imma dan li ħabbar il-Kristu preżenti bħala l-ħaruf talla li jneħħi d-nubet tad-dinja, il-Knisja tiċċelebra wkoll it-twelid. Għax kif jirrakkontaw fil-Vanġelu anke tal-lum, kien twelid mistiku, twelid misterjuż, twelid skont ir-rida talla. Illum ukoll nixtieqinkom tagħmlu talba lija għax-anniversarju tal-ordinazzjoni tiegħi. Għaddew 52 sena. U t-talba lina s-saċerdoti hija ta' sosten min naħa tagħkom. U biex tiċċelebraw kif jixraq din il-liturġija, nitolbu maħfra taħtijietna. Mulej, int għandek il-kelma tal-ħajja, mulej ħnina. Kristu, inti d-daw il-verità tagħna, Kristu ħnina. Mulej, int il-ħajja u l-qawmien tagħna, mulej ħnina. Ħenna lina Alla li jista' kollox jaffrilna d-nubitna u jwassalna għal-ħajja ta' dejjem. Flimkien nfaħru l-mulej. Glorja lill-Alla fil-għoli ta' smawiet u paċi fl-art il-bedmin tal-ida tajba. Infaħruk, inberkuk, nadurawk, nadurġieħ. Irrodurek ħajra glorja kbira tiegħek. Mulej Alla Sultan tas-sema, Alla Missier li tista' kollox. Mulej Iben waħdini Ġesu Kristu. Mulej Alla ħaruf talla ben il-Missier. Int li tneħħi d-nubet tad-dinja ħenna lina. Int li tneħħi d-nubet tad-dinja il-għad tal-tana. Int li jedfu l-lemin tal-Missier ħenna lina. Għaliex int waħdek qaddis, int waħdek mulej, int waħdek l-għoli Ġesu Kristu ma l-Ispiritu Santu kif kien il-udisa din nofruha għal Tessi Cardona u familja. Nitolbu. U Alla, int għajjimt lil San Ġwan Battista biex lil Kristu l-mulej il-estilu poplu bħejji sewwa. Għatina l-grazzja li noġbu li nġarbu l-fer fis-sema u mexxi il-femet tal-qaddejja tiegħek fit-triq tas-salvazzjoni u tas-diem. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix u jsalta flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari bil-ktib tal-profeta Eżajja. Isimgħuni gżejjer, għatuni widen poplu mbeda. Il-mulej mill-ġuf sejjaħli, mill-ġewwieni ta' ommi ftakar fismi. Għamilli f'ommi xabla miżnuna, taħt id-del ta' idu ħbieni. Għamel minni fleġġa maħtura, fil-barzakka tiegħu ħbieni. U qalli, Iżrael, inti l-qaddej tiegħi, bik jien nkun imfaħħar u jienet għal xejn inkeddejt u fix-xejn lejt saħħti, imma fidejn il-mulej il-kawża tiegħi u l-ħlas tiegħi minn għand Alla tiegħi. Issa kellem il-mulej li minn ġuf ommi għamilni qaddej tiegħu biex għandu nreġġa lura l-Ġakob u biex Iżrael jinġabar miegħu mill-ġdid għax jien kont imfakkar f'għajnejn il-mulej u Alla tiegħi kien il-qawwa tiegħi. U qalli, tkun ħaġa żgħira wisq għalik li inti tkun il-qaddej tiegħi biex tqajjem it-tribut ta' Ġakob u traġġa lura l-fdar ta' Iżrael. Jien nagħmel minnek dawla għall-ġnus biex is-salvazzjoni tal-art sa truf l-art tinferex. Il-kelma tal-mulej. Salm responsorjali.
irrod lok ħajr għax tal-aġeb għamiltni. Mulej, int tarbirni u tarafni, int taf meta noqgħod u meta nqum, int taraf mill-bogħod ħsibijieti, int taraf il-mixi u l-waqfien tiegħi, triqati kollha inti tafhom sewwa. Irrod lok ħajr għax tal-aġeb għamiltni. Int sawwart il-ġewwieni tiegħi u f'ġuf ommi int insistni. Irrod lok ħajr għax tal-aġeb għamiltni, tal-aġeb huma l-emejjel tiegħek. Irrod lok ħajr għax tal-aġeb għamiltni. U l-ruħi int tafa tajjeb, ma kienx moħbi għadmi minnek. Meta kont qiegħed insir fis-satra u nintiseġ fil-qijan tal-art. Irrod lok ħajr għax tal-aġeb għamiltni. Qarim il-ktieb tal-Atti tal-Apostli. F'dak iż-żmien Pawlu qal: Alla lill-missirijietna qiegħed bħala sultan tagħhom lil David li għalih ta' din ix-xhieda. Sibt lil David bin Ġesse, raġel skont qalbi li jagħmel dak kollu li rrid jien. Min nisel ta' David Alla skont il-weda tiegħu ġieb għal Iżrael Salvatur li hu Ġesu. Qabel il-miġja tiegħu Ġwanni ħareġ ixandar magħmudija tandiema lill-poplu kollu ta' Iżrael. U meta kien wasal fit-tmiem il-ħidma tiegħu Ġwanni qal: Jien m'iniex dak li intom taħsbu li jien, imma araw, warajja ġej wieħed li jien anqas jistħoq li nħoll il-qorq ta' riġlejh. Ħuti u liet Abraham u intom mill-ġnus li tibżgħu minn Alla. Lilna bata Alla l-aħbar ta' din is-salvazzjoni. Il-kelma tal-mulej. Alleluja, alleluja, alleluja. Int tfajjel tissejjaħ profeta tal-oli għax tmur qabel il-mulej biex tħejjilu triqatu. Alleluja. Alleluja. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Vanġelu skont San Luqa. Elizabetta għal ilha żmien li teħles u kellha tifel. Il-ġirien u qraba semgħu li l-mulej wara ħliena kbira magħha. Marru jifirħu magħha. Meta mbagħad fit-8 jum ġew biex jagħmlu ċ-ċirkonċiżjoni lit-tifel, rridu jsemmuh Zakkarija għal missieru. Imma qabżet ommu u qalet: Le, imma Ġwanni ikun ismu. Qalula: m'hemm ħadd li jismu hekk fost rabatek. Imbagħad bdew jistaqsu bis-sinjali li l-missieru xriet isemmih u talabhom xi ħaġa fuq hekk jikteb u kiteb hekk: Ismu huwa Ġwanni. U kulħadd baqa' mistaġeb. Dak il-ħin stess Zakkarija infeteħlu f'ommu, irsienu nħall u beda jitkellem u jfaħħal lil Alla. U l-ġirien tagħhom ilkoll qabadhom il-biża' u bdew ixejrdu dawn il-ġrajiet kollha mal-għaljiet kollha tal-Ludija. U kull min kien jismagħhom kien iżommhom f'qalbu jgħid: Mela, x'għad ikun dan it-tifel? U tassew id il-mulej kienet miegħu. It-tifel kiber u saħħaħ fruħu u baqa' jgħix fid-deżert sa dakinhar li ħareġ quddiem Iżrael. Il-kelma tal-mulej. San Ġwan fit-twelid tiegħu għandu jkun ta' riflessjoni serja imma ferriħa għaliex ifakkarna illi Alla fuq kull wieħed u waħda minna għandu pjan jew kellu pjan.
ma dejjem għandu pjan. Issa jekk dan il-pjan ta' Alla kif sar f'San Ġwan Battista illi kien magħżul minn Alla biex ikun il-profeta l-aħħar wieħed tal-Antik Testament li mhix ħabbar il-miġġa tal-mulej imma urejja il-miġġa meta qal dannu il-ħaruf tal-Alla, dannu lina ħidnu bet tad-dinja. U il-missjoni ta' San Ġwan Battista kienet li jipprepara l-poplu biex jilqa il-Messija. U hekk għamel, tant li kienu jaħsbu li ju il-Messija u Ġwanna qal dak li ġej warajja huwa qabli u ikbar minni għaliex u kien il-vuċi ta' dak li għajjat fid-deżert ħejju it-triq għal-mulej. U din hija l-istorja ta' San Ġwan Battista fit-twelid tiegħu. Ħalli mbagħad fil-ħajja tiegħu naraw kemm prepara il-poplu billi kien ħajjarhom jagħmlu l-indiema ta' dnubithom u mbagħad mietu ukoll martri imma dak illum nħallu. Mena, it-twelid ta' Ġwanni x'sa jallimna? Illum fil-qari tal-profeta fil-liturġija tal-talb kien hemm frejs sabiħa ħafna. Tgħidu hekk il-profeta. Alla jgħid qabel ma nissiltek fil-ġuv jiena raftek. Qabel ma ħriġt minn fom ommok jien qaddistek u għamiltek profeta tiegħi. Sadan l-istorja ta' Ġwanni l-Battista. Imma niftakru, u din hija ħaġa sabiħa li niftakru, illi Alla qabel ma tnissilna kien diġà jafna, konna diġà kif ngħidu bil-Malti fil-moħħ jew fil-pjan jew fir-rida ta' Alla. U mbagħad jgħidilna mill-ġuf ommok jien qaddistek. Għax Alla jaħlaqna permezz tal-imħabba tal-ġenituri biex għamilna għaddisi. Issa din il-verità forsi ma nistgħux narfuha biżżejjed għaliex mhux il-bnedmin kollu huma tajbin, imma Alla lil bnedmin kollha lil kull bniedem u minnu Alla jixtieq li dak il-bniedem u jagħmillu proposta fil-pjan tiegħu biex ikun qaddis. Allura anki aħna meta narfu li Alla minn ġo fomna ħabna u ridna nkunu qaddisin hija ħaġa sabiħa. U biex tkun qaddis xi trid tagħmel? Biex tipprova tagħmel ir-rida tiegħu. L-qaddisin dak li għamlu skoprew il-pjan ta' Alla, aċċettawh u għexuh. Din hija l-importanti. U din nista' ngħidilkom verità, min jara fil-volontà ta' Alla u jagħmel l-almu tiegħu biex iwettaqha, anke mbagħad jekk ma jwettaqex perfettament, ikun fuq it-triq tajba. U hawnhekk illum nixtieq ukoll ngħidilkom illi wara 52 sena bħala saċerdot, qabel ma dħalt is-seminarju, ma kellix intenzjoni li nsir qassis. Niftakar ta' tifel żgħir għażilt li ma mmux l-iskola, pereżempju, u mbagħad biddu ċirkostanzi u sibt ruħha qassis. Nista' nagħmel xhieda illi qatt ma xtaqt, qatt ma rnexxieli nagħmel dak li xtaqt. Dejjem xi ħaġa kontrarju. Però dejjem dik il-ħaġa kontrarju għax-xewqa tiegħi dejjem sibtni tajjeb, dejjem sibtni kontent u dejjem sibt li Alla miegħi. Il-ħajja tiegħi min jafni kont Ruma, kont Għawdex il-katedral, issijiet kemuna f'xirħu l-oħra. Qatt ma xtaqt nagħmel dan l-affarijiet, imma dejjem sibtni tajjeb. U ta' dan nixtieq nirringrazzja lil Alla verament li tani din l-opportunità li narfu minnex qaddis ta' għax għandi ħafna difetti u dnubiet,
imma naraf il-ħnina kbira ta' Alla li dejjem hija miegħi. U din qiegħed ngħidha biex nistidinkom. Gawdu il-ħajja li Alla preparat għalik. U dak li Alla jipprepara lina huwa dejjem taġġid għalina. Din id niftakru. Mhix xi kastik, mhix xi disgrazzja, illi anke fid-diffikultajiet, anke fil-konfużjoni x'nażlu ma nażlux, hemm li ttalla. Jekk narfuha din li ttalla, allura inkunu fuq it-triq tajba. Jalla it-twelid ta' San Ġwan Battista ifakkarna id-don tal-ħajja, id-don tal-qdusija li Alla jipproponina. Il-fatt li niġġu għal-qudiesa kuljum, nispera, huwa sinjal li mexxin fuq it-triq tajba. Biex kemm jista' jkun narfu rida ta' Alla, ngħixuha ħalli ngawdu il-grazzja ta' Alla. Jalla San Ġwan Battista ikun magħna. Uti eżis, nitolbu bl-umiltà lill-Alla missierna li wera ħnina kbira tiegħu meta bagħat lil San Ġwan Battista bħala prekursur ta' ibnu. Għall-Knisja biex tkun strument ta' ħnina u maħfra fix-xandir tal-kelma u s-sagramenti nitolbu. Għall-bnedmin li għandhom fid-dlam tan-nuqqas ta' fidi biex jaslu jarfu lil Ġesu bħala s-Salvatur tad-dinja nitolbu. Għall-familji biex jilqgħu bil-ferħ id-don tal-ħajja kif laqetu Elizabetta u Zakkarija nitolbu. Għalina l-koll biex insiru xhieda koroġġuża ta' Kristu u tal-verità tal-Vanġelu bil-kliem u bl-emejjel tajba tagħna nitolbu. Nitolbu għal paċi bejn il-popli ħalli s-salt tal-laqda u l-paċi fost il-bnedmin kollha nitolbu. Permettu li talba bit-Taljan. Preghiamo con l'intercessione di San Giovanni Battista perché ognuno di noi possa riconoscere il progetto di Dio su di noi, perché possiamo vivere in unione con Lui e con i fratelli. Nitolbu, preghiamo. Fiskiet irresqu it-tal personali tagħna. Mulej Alla tagħna, birek il-poplu tiegħek bl-interċessjoni ta' San Ġwan Battista li ħejja triq għal ibnek. Mexxi l-passi tagħna fit-triq ta' sliem bi Kristu Sidna. Imbirek int mulej Alla tal-ħoljen kollu, għax fit-jubita jtajtna dan il-ħobs li għedin nofrulek, frotta l-arzu xogħol bniedem li minnu jisrajina il-ħobs tal-ħajja. Bil-misteru ta' dal-ilma u l-imbit, liħdu sem fin-natura divina ta' Kristu, kifu jissieħ magħna fin-natura tagħna il-bnedmin. Imbirek int mulej Alla tal-ħoljen kollu, għax fit-tubita jtajdna dal-imbit li għedin nofrulek, frotta d-dili u xogħol bniedem li minnu jiftralina ix-xorb tar-ruħ. Itolbu ħuti biex is-sakrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Permezz ta' dawn l-offerti mulej li qegħdin ipoġġu fuq l-artar tiegħek, għatina niċċelebraw kif jixraq it-twelid tal-ħabbar il-miġġa tas-Salvatur tad-dinja bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom, nerfgħu qlubna l-fuq, niżukħal lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xira tas-sew mulej Missier Addis
Alla ta' dejjem tista' kollox, tajjeb u daġi tas-salvazzjoni tagħna li dalodu u f'kull sitwazzjoni irrodurek ħajr bi Kristu Sidna. Aħna infaħruk għall-ġubijiet li għamilt f'San Ġwan Battista, il-prekursur ta' ibnek, u li jint ollejtu fl-aqwa ġieħ fost dawk kollha li twildu minn nisa. Sa minn qabel twelidu huwa qabeż bil-fer f'kif ħass il-waslet is-salvazzjoni tad-dinja. U t-twelid tiegħu kien ta' fer kbir għal ħafna. U wieħed fost il-profeti kollha wera il-ħaruf tas-sagrifiċċju fil-fidwa tagħna. Għammet bl-ilma lil min tagħna il-mamudija biex fl-ilma jieħu l-qawwa li għazzu u bit-tixrid ta' demmu tal-aqwa xhieda għal Kristu. Għalhekk flimkien mal-anġu l-qaddisin bla qiegħda intennulek il-kobor tiegħek. Qaddis, qaddis, qaddis. Mulej Alla tal-eżerċ, ismawietu l-arti mlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli tasma. Mbirek minn ġej fis-sem il-mulej. Qaddis tas-sewint mulej inti lajn ta' kull dusija. Qaddes għalhekk li tolbuk dal-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn rajh ibati ħal-ħobs, rat il-ħaj, qasam tal-disċipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara l-ikla għal-kalċi reġerat il-ħaj tal-disċipli tiegħu u qal: ħudu u xorbu minnu l-kol, għax dan huwa l-kalċi ta' dembi tal-patti ġdid li jibqa' dejjem. Id-dem li xerret għalikom u għal-bnedmin kollha għal-maħfra tad-dubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi inħabru met. Għalhekk aħna nagħmlu dam tifkira tal-mewt u l-awmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U roddulek ħajr għax għoġbok tilana hawn quddiemek biex tagħduk. U miċ-ċokontani tolbu li l-Ispirtu Santi għadna f'ġisew wieħed li jinna nieħdu sehem il-ġisew id-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fi knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. U qed taf li mħabba flimkien mal-Papa Franċesku, mal-Isqof tagħna Anton, mal-Ministru u l-poplu li jien ksibt għalik. Ftakar fil-għaddejja tiegħek Tessi Cardona u l-familjari li jogħġbok issejħilhom għal għandek minn din-dinja. Ftakar f'ħutna dak li raqdu bit-tama tal-awmien, daħħal il-mejtin kollha fis-seb tiegħek. Ħen għalina l-kol nitolbuk, għatilina u kol il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġi Mqadsa u Malla Marija, San Ġusepp, l-Apostli, San Ġwan Battista u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-biberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebbħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Flimkien li tolbu kif għallimna Ġesu, missierna li jinti fis-smawiet għaddes ismu, tiġi sażnata, ikun li trid int kif is-sema jidha fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għafrinna d-dubitna, għal ma nafru minn ħatalin la daħannex fil-diġrib il-dar iżdam id-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tjiba il-ħnina tiegħek biex inħakunu ħirsa dejjem mid-dnub
u imħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilejna u l-miġġa tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu, li għedt l-apostli tiegħek, inħallilkom islem, nagħtikom islem tiegħek, la tħares lejn nubitna, iżda ħares lejn il-fidi ta' Knisja tiegħek. Għatija islem u laqda li jien trid fija, int li tgħix u s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi ta' Ġesu tkun dejjem magħkom. Għatu sinjal ta' paċi li xulxin. Il-ġisem u d-dem ta' Kristu f'dan il-kalċi li ser nitqarblu bihom ikun jiswewna għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf talla. Danu Ġesu, danu l-ħaruf talla li jneħħi d-nubet ta' dinja. Ħejjin aħna l-mistidna għall-ikla tal-ħaruf. Il-ġisem ta' Kristu jħarisna l-ħajja ta' dejjem. Grazzi, Signor Alla, gloria al Messia, al Libano, all'Spirito Santo.
nitolbu. Mulej, int saħħaħtna f'dan l-ikel mqaddes tal-Ewkaristija li tajtna mill-mejda tal-ħaruf tas-sema. Għamel li l-Knisja tiegħek tifraħ bit-twelid ta' San Ġwan Battista u tilqa' lil dak li kien imħabbar minnu bħala l-awtur ta' tnissij ġdid tagħna, Ibnek Ġesu Kristu Sidna li jgħix u jsaltan għal dejjem ta' dejjem. Qabel ma nħallu dan is-santwarju, ngħidu talba flimkien il-Madonna ta' Pinu biex nafdaw il-pjant li Alla għandu fuqna biex inwettquh fuq l-eżempju ta' San Ġwan Battista u bl-interċessjoni ta' Omna Marija. Li naqdu wkoll ma' dak kollha li lilna saċerdoti jitolbuna li tolbu għalihom minn hawnhekk. U għalhekk fidi u bil-qalb ngħidu flimkien. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbirki inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tloba lina metimmin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Sant. Morru għejxu il-paċi ta' Kristu. Il-ġurnata tajba lil kulħadd.